Fi seduta ta' 3 filgħodu, l-avukat u ex deputat nazzjonalista Jason Azzopardi għaddel l-qorti 3 rapporti illi għamlu skrutinju tal-investituri marbuta mal-ftehim tal-isptarijiet għalli l-Malta Enterprise ma ddiġ dawn ir-rapporti lill maġistrat inkwerenti fl-inkjesta Vitals. Quddiem il-maġistrat Rachel Montebello, Dr. Azzopardi qal li ftit ġimgħat ilu ġie kkuntattjat minn individwi illi għaddewlu kopji ta' dawn id-dokumenti. Ir-rapporti jsemmu li kien hemm ftit informazzjoni pubblika dwar kif l-investituri potenzjali ta' Vitals, Mohammed Chouab u Shakuta Ali Chaudhry akkumulaw il-ġid tagħhom. F'wieħed mir-rapporti jingħad li dawn għandhom profili limitati, indikazzjoni li setgħu kienu voluti f'attivitajiet kummerċjali sospettużi. Madankollu r-rapport jgħid li dan il-profil limitat ma jfissirx neċessarjament attività illegali, iżda in-nuqqas ta' indikaturi pożittivi għandu jservi ta' twissija. Is-sena li għaddiet Ali Chaudhry kien akkużat b'korruzzjoni, ħasil ta' flus u reati oħra marbuta mal-ftehim tal-Vitals. Id-dokumenti jmorru lura l-2015 b'Dr. Azzopardi allega li l-kopji oriġinali jinsabu għand il-Malta Enterprise. Minħabba segretezza professjonali, Azzopardi qal li kien limitat fuq id-dettalji li seta' jagħti fil-qorti sabiex ma jikxifx l-identità ta' dawk li għaddew l-dokumenti. Żied jgħid li dawn l-individwi kienu qegħdin jirriskjaw ħafna. L-avukata tad-difiża Giannella De Marco qalet li ma kellha l-ebda idea fuq xiex kienu jirreferu d-dokumenti u enfasizzati li Azzopardi diġà indika li ma setax jieħu ġurament dwar il-veraċità tagħhom. Matul il-kontro eżami, Azzopardi ammetta li mara l-ebda dokumenti oriġinali u lanqas ma mar il-Malta Enterprise biex jiverifikhom, għalli d-dokumenti waslulu b'email u stampom. Mistoqsi mill-avukat Chris Cilja jekk l-individwi li għaddew l-dokumenti u mhix klijenti tiegħu, Dr. Azzopardi qal li ma setax jgħid huwa naqas milli jwieġeb fejn jinsabu dawn id-dokumenti fil-Malta Enterprise, għaliex qal li seta' jikxef l-identità tal-individwi. Intant, matul l-istess seduta, il-qorti diskutiet ukoll id-dettalji marbuta max-xhieda ta' Jeremy Harbinson, espert maħtur mill-qorti fl-inkjesta ta' Vitals. Harbinson informa lill-qorti li ma setax jivvjaġġa lejn Malta fi żmien qasir, dan wara li l-ġimgħa l-oħra ordnat li biex jiġi Malta u jixhed qudiemha. L-Avukat Ġenerali talbet li Harbinson jitħalla jixhed bil-video conferencing. Madankollu id-difiża argumentat li Harbinson kien qed juri nuqqas ta' rispett lejn il-qorti billi ma pprovda l-ebda raġuni valida għaliex ma setax jivvjaġġa lejn Malta. L-Avukat Difensur Vincent Gallia qal li la darba x-xut ma jistax jiġi Malta, il-qorti għandha tivvjaġġa lejn l-Irlanda fejn joqgħod Harbinson. Madankollu il-Maġistrat Montebello ċaħdet din l-idea u sostniet li l-qorti żgur mhux se tivvjaġġa lejn l-Irlanda. L-Avukat Giannella De Marco qalet li kienet imħassba dwar l-arroganza tal-esperti maqbda mill-qorti u qalet li kienu qed iġibu 1000 skuża sabiex ma jidhrux fil-qorti.